Anzjan residenti ħażabbuġ telef ħajtu u passiġġiera li kienet qed takkumpanjah tinsab fil-periklu tal-mewt wara inċident serju li seħħ l-ħabta tad-9:30 ta' filgħodu fit-triq Ħaddingli, it-triq li taqqat lil Ħaddingli mar-Rabat. L-impatt ħedon seħħ meta van tat-tip Daihatsu ħajġet li kien dieħel lejn Ħaddingli għal xi raġuni spiċċa man-naħa l-oħra tat-triq u baqa' dieħel f'Mitsubishi. Din tal-aħħar kienet misjuqa minn raġel ta' 48 sena, residenti Ħaddingli. Fortunatament huma weġġax. L-inċident wassal biex żewġ persuni li kienu fil-van, raġel ta' 73 sena u mara ta' 74 sena, spiċċaw maqbuda fil-vettura tant li kien hemm bżonn l-assistenza tal-membri tal-Protezzjoni Ċivili biex jinħarġu. Il-Pulizija konfermat li l-anzjani sofrew ġrieħi serji u allura jinsabu fil-periklu tal-mewt. Fil-fatt huma kellhom jingħataw assistenza medika urġenti fil-post qabel ittieħdu lejn l-isptar Mater Dei. L-anzjan miet ftit wara il-wasla tiegħu fl-isptar. Din it-triq prinċipali kellha tingħalaq għat-traffiku kawża tal-inċident bil-Maġistrat Marsen Farrugia li ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta maġisterjali. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin. Żagħżugħ ta' 24 sena tieħed l-isptar wara ħabta bejn mutur u van fit-triq Ħalfar f'Ħalfar. L-inċident seħħ l-ħabta tat-tlieta tal-erba' wara nofsinhar. Il-mutur u l-van kienu sejrin fl-istess direzzjoni. Is-sewwieq tal-mutur li huwa mill-Qrendi tieħed l-isptar Mater Dei u l-kundizzjoni tiegħu għadha mhix magħrufa. Ir-raġel ta' 30 sena residenti Żurrieq li kienet isuq il-van ma sofra l-ebda ġrieħi. Mara ta' 32 sena residenti r-Rabatawdex ittieħdet l-isptar għall-kura wara inċident f'Burmarrat. Il-każ seħħ l-ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar. L-inċident seħħ meta l-mara li kienet tissuq vettura tat-tip Honda Fit kellha impatt ma' vettura li kienet ipparkjata. Dan bil-konsegwenza li l-vettura tagħha nqalbet. Fil-post issejħet ambulanza li ħadet lil-mara lejn l-isptar Mater Dei. Il-kondizzjoni tagħha għadha mhix magħrufa għalkemm l-ewwel indikazzjonijiet huma li ma sofritx ġrieħi serji. Żewġ sewwieqa ħelsuha ħafif wara ħabta kera li seħħet it-tlieta filgħaxija f'Ħalbalzan fit-triq ewlenija li twassal lejn il-Palazz ta' San Anton. Il-każ seħħ ftit wara t-8 tat-tlieta filgħaxija. Fl-inċident kienu involuti karozza tal-Amla Mazda u vettura tal-Pulizija. Net News huwa infurmat li s-sewwieqa ġarbu ġrieħi ħfief. Dwar dan il-każ għaddej aktar stħarriġ.